Wara numru ta' ġranet b'temperaturi pjuttost aċċettabbli għal dan iż-żmien tas-sena, jidher li Lulju se jibda jkun kiefer sew fejn tidħol sħana, dan hekk kif mill-ġimgħa d-dieħla t-temperaturi se jieħdu rankatura il fuq. Skont id-tbassir maħruġ mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, minn temperatura li bħalissa qed tinħass 30 grad, din se titla' għal 37 gradi Celsius jew għall-inqas daqshekk se tkun qed tinħass. Fil-fatt bejn it-Tnejn u l-Ħamis, it-temperatura se nkunu qed inħossuha bejn 35 grad u 37 grad, bl-aktar ġurnata sħuna mistennija tkun propju nhar it-Tnejn li ġej. Matul il-lejl lanqas temperatura se timmarka 25 grad u r-rieħ se jkun qed ivarja bejn forza 2 u forza 3. Insomma, temp sinonimu ma' dan iż-żmien tas-sena hekk kif ninsabu fl-eqqel tal-istaġun tal-festi, tal-għawm u l-barbecues ħdejn il-baħar. Intant hekk kif l-Ewropa għadha kif ħarġet minn mewġa qalila ta' sħana, studju ppubblikat din il-ġimgħa tefa' dawl fuq l-effetti li ħallew dawn it-temperaturi. Bid-dejta tindika illi madwar 2300 persuna mietu kaġun ta' sħana eċċessiva u l-effetti tat-temp. Il-vittmi kienu rapportati fi 12 belt differenti madwar l-Ewropa.